Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika dwar riforma fis-settur tal-volontarjat. Din ir-riforma għandha lan li tara li s-settur ikollu s-saħħa u l-għodda meħtieġa biex l-organizzazzjonijiet mhux governattivi f'pajjiżna ikunu jistgħu joperaw kif suppost, filwaqt li jinħoloq bilanċ bejn dak li għandu jiġi regolat u s-simplifikazzjoni tal-proċessi. Għal dan ir-rigward qed ikun propost ukoll għal konsultazzjoni pubblika li jinħoloq l-Uffiċċju tal-Kummissarju għas-Settur tal-Volontarjat u Not for Profit, kif ukoll jinħolqu klassifikazzjonijiet u kategoriji definiti u ċari għall laqdiet volontarji. Bir-riforma proposta da volontarja se tkun qed tiġi klassifikata skont l-istatus, l-istruttura, il-klassi u l-kategorija li topera fiha. Ir-riforma jintiża wkoll biex toħloq proċess ta' reġistrazzjoni aktar sempliċi għal laqdiet volontarji filwaqt li fejn jidħol dħul finanzjarju, din ir-riforma se titwessa aktar fil-kategoriji finanzjarji li ma' miżura se tkun qed toffri lil laqdiet volontarji flessibilta akbar fl-operat. Ir-riforma tħejjiet wara proċess ta' konsultazzjoni estensiv li nbeda f'Diċembru tal-2021 taħt il-patronċinju tal-President George Vella. Minn dakinhar saru l-fuq minn 1300 laqgħa ma' organizzazzjonijiet volontarji u not for profit u numru ta' regolaturi. Saru wkoll żewġ proġetti ta' riċerka mal-Università ta' Malta. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli ħeġġet lin-nies speċjalment li dawk li għandhom għal qalbhom il-volontarjat biex jgħidu tagħhom tul dan il-proċess ta' konsultazzjoni pubblika. Rridu naraw illi l-aktar minn 1862 għaqda volontarja f'pajjiżna nagħmlu proċessi li jkunu aktar simplifikati. Allura rridu naraw issa l-kontribut tal-pubbliku biex dak li aħna qegħdin nissuġġerixxu f'din ir-riforma naraw li jkollna dialogu mifrux fuq skala nazzjonali wkoll. Preżenti għat-tnedija tal-konsultazzjoni pubblika kien hemm il-Kummissarju għal laqdiet volontarji Ġesmund Saliba.